Ix-xogħol fi triq il-Kosta jinsab għaddej ġmielu. Il-perit Kylie Borchmarks li qed tmexxi dan il-proġett spjegat magħna x-xogħlijiet li qed isiru. Il-proġett li se jkopri 7.3 km beda lejn l-aħħar ta' April u mistennit lesta sa nofs is-sena d-dieħla bl-ispiża tkun dik ta' 53 miljun euro. Żewġ kontratturi qed jieħdu ħsieb il-kostruzzjoni u Borchmarks spjegat ix-xogħol li jinsab għaddej bħalissa. Kontratturi għadhom qed jaħdmu ovvjament qed inkomplu bl-iskavar. F'ċertu punti niskavaw it-trinek, qed npoġġu l-pajpijiet fit-trinek, naħdmu fuq cables, qed nippreparaw ukoll il-bażi ta' triq il-ġdida. Minħabba li triq il-Kosta hija triq ewlenija, kellhom jittieħdu numru ta' miżuri fl-immaniġġjar ta' traffiku. Il-traffic management bħalissa li għaw il-barriers matul it-triq, matul is-sajt kollha, bil-flashers biex wieħed anka jara l-linja ta' triq matul il-lejl. Għaw numru ta' tabelli installati bil-speed limits u biex jafżaw il-pubbliku ġenerali li qed issuq matul it-triq kif għandu jaġixxi fuq din it-triq. It-triq li minna jgħaddu l-eluf baqgħet miftuħa traffiku, għalhekk l-appell biex is-sewwieqa jsuqu bil-galbu. Segwu t-tabelli ta' traffiku, suqu bil-mod, l-speed limit matul din it-triq huwa ta' 40 km fis-sija, nosservaw it-tabelli kollha u regoli tat traffiku. L-iskop wara l-proġett ta' triq il-Kosta huwa li jindirizza s-sigurtà u l-ġeometrija ta' triq li kienu qed joħloqu problemi lis-sewwieqa. Kif titlesta triq se jkun hemm barrikati ċentrali fejn il-karreġġjati tad-direzzjonijiet opposti jkunu separati minn xulxin. Barra minn hekk sistema oħra li se tindirizza s-sigurtà tas-sewwieqa hija dik tal-ġbir tal-ilma tax-xita li se jibda jinġabar mal-ġenb tat-triq.